Il-Kunsill Lokali ta' Swieq immexxi minn maġġoranza nazzjonalista naqas milli applika għal fondi allokati speċifikament mill-Gvern biex tissaħħa s-sigurtà fil-komunitajiet kif għamlu diversi kunsilli oħrajn. Dan anke li kunsill immexxi mis-Sindku Noel Muscat ikun minn tal-ewwel biex jattakka lill-Gvern u jabbih bir-responsabbiltà li rid jagħmel xi ħaġa għan-nuqqas ta' sigurtà u maniġġjar ta' sitwazzjonijiet fih danu. Fil-fatt, is-Sindku kemm il-darba organizza konferenza l-aħbarijiet bil-barka tal-partit tiegħu biex jipprova jirbaħ punti politiċi mill-sfida li tiffaċċja il-lokalità li jmexxi. Sfidi li wkoll jirriżultaw mill-ammont ta' barranin li jikru residenzi hawnhekk jew minħabba dawk li jinġabru kull tmiem il-ġimgħa f'Paċifil li jinsab Biswit. Ironikament din il-ġimgħa il-Kunsill ta' Swieq flimkien ma' dak tal-Belt iltaqgħu mad-Deputat Prim Ministru Ian Borg biex jieħdu sehem fi proġett pilota dwar kif jista' jsir immaniġġjar aħjar fil-lokalitajiet bit-tir li l-qudiem jinferex fuq il-pajjiż kollu. Issa jirriżulta minn tweġibiet parlamentari tal-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Byron Camilleri li l-istess Kunsill ta' Swieq kellu kull opportunità li jgawdi minn finanzjament massimu ta' 160,000 euro għal kamras tas-sigurtà b'żewġ skemi maħruġin mill-leża mill-2021 lil hawn. Minkejja dan ma applikaqat bil-maqlub ta' kunsilli oħrajn tant li mill-2021 sas-sena l-oħra saru 25 proġett fondi mill-Gvern. Fuq mistoqsijiet tad-deputata Laburista Ramona Attard, il-Ministru nhar it-tlieta qal li permezz ta' investiment ta' madwar 6 miljun euro il-leża tħaddem żewġ skemi biex isiru proġetti inkluż għal iżjed sigurtà fejn kull lokalità se titgawdi sa massimu ta' 80,000 euro fuq perjodu ta' 3 snin. Fl-iskema li tkopri bejn l-2021 u l-2023 u dik għas-snin 2024 u 2026 diversi kunsilli issottomattow proġetti marbuta ma' sigurtà bħal pereżempju għall-installazzjoni ta' kamras jew għar-reġenerazzjoni ta' żoni imwarbin biex jiddawlu aħjar fost l-oħrajn. Minn dan, iżda il-Kunsill ta' Swieq ma wera l-ebda interess u ma applikat minflok jirriżulta li l-Kunsill Nazzjonalista applika biss sentejlu biex jixtri vettura ġdida talba li wkoll ġiet approvata u ingħata il-finanzjament meħtieġ.